Meta l-affarijiet imurru tajjeb, kulħadd jippoppa sidru. Meta l-affarijiet ma jmurrux tajjeb, kulħadd ifarfar u jwarrab. Eksosna l-eks mexxej tal-Labor Joseph Muscat illi kellu jirriżenja minn Prim Ministru fl-eqel ta' kriżi politika, meta kien mistoqsi id dil stafajt so il sustjuert waqt intervista li l-um il-propagandista laburista Emanuel Kuxkiri il-ġimma fil-ħaxija fuq l-istazzjon Smash. Joseph Muscat il illi kull min kellu jkun marraf dwar id dils kien marraf fil wat l-insista il-li kellu ministri fil-kabinet impikati maġulxin. Meta l-affariet jimmorru ta' jekkul ħati U meta l forsi u jħat jara jimma marruġ da' sekk ta' jieb, kull jifarfar u jwarra. ċista. Bis, il-situazzjoni hija waħda: ċara l-affariet saru. Kull min kellu jkun involut kien involut, kull min kellu marraf. Kim Ke marraf l-affarijiet kienu bilanċ ukoll bejn ministeri u ministri li jkunu forsi xi kultant naqra applikati ma' xulxin. Ġifieri mm -hmm. e jekk li setgħu saru aħjar l-affarijiet dejjem jistgħu jsiru. Dejjem jistgħu jsiru aħjar la l-affarijiet. Muskat kritika l-ħar rapport tal-Auditur ġenerali dwar l-isparijiet fejn insista li kollo xet jintqal skont l-interpretazzjoni kif għaw min jara tazza nofso vojta u oħrajn nofso mimlija. Muskat insista il-li l-izbalji li jisemmi l-Auditur u ma kolla frott il u għabbel id deċizjoniet il-liħa bħal-koċ tim tal-futbol il-li kunet jgħat istruzzjoniet waqt loba. Iżda Minkejja kollo kollox, xorta wahda defenda l-sieħbu u l-istal kandidit laburista Konrad Mitzi kif insista il-li veru il-li zguida l-Kabinet. Skont l-auditur kienem zguida tal-Kabinet, imma naħsebx kienem lebda zguida tal-Kabinet, ma il-li, mil-ġdijt, interpretazzjoni tal-fatti uh, di in tkun. Fil-waqt li Muscat ma li bda dawla l-fejn gverne meċi minnu daħħal għal-garanzija ta' 100 miljon euro ma' Stewart Healthcare u għal rifiuta l-kollox illi l-isptarijiet ta' għon fidejn il-privat. Jinn il-rifiuta l idea ta' minn jajt għax tajna l-isptarijiet fidejn il-privat. Mu veru xi Jekk tejt li li xnaħseb jinn nejlek li l-isptarijiet f'Malta minn dejjem fidejn il-privat diskors surreali il-li kompla jitħabbel meta għallega li kienem min kellu interess li l-im il-politika biex il-ftajim għal-amerikani ma jiseħx. Dan fil-wakt li sussekwentament attakka 5% tal-persuni involuti fil-settur ta' s-saxħa u saħħ il-li dawn ma jridu xin bidlu. Joseph Muscat insista li juqqat maħaxħin min għantħat li fal u konferma li huwa minnu li kellu xaqsa ma negozzjati biex konsorzju jihu fideħi tim tal-futbol ta' Crystal Palace negozzjati li sussekwentament fallu. l tal-Lejber ir tal jemilu ċoe il-li għandu il-mażuni kontri sosna li jridu jisalbuħ bħal dommentov Dan fil-waqt il-listqar il-li jiddeja il-li dan kollu min suppos jittefendih jibqa jibqaħal u botta ċara l Roberta Bela sħabu d li jfaxħar l-kuxkiri. L-istess kuxkiri il-li tkeċċa minn fuq l-istazzjoniet tal-wan minna Bela in-nifsu wara kellu jirġa jihdu l-ura minn rebus il-li għajim l-internament. Jintax id-dajjani li l internament jintax li Meta jkun hemm dawn l-akkużi, ma jkunx hemm mnalla jkun hemm nisbħalek illi jgħiduhom l-affarijiet. Intant muskat, komplej attakka l maġistrat Gabriella Vella u mid-diskors tiegħu ir-rassenja ruħu li se jkun qajat jitressa l orti Na fil-waqt, illi qeddet, illi jekk jerġgħu jifthu l-każ ta' Jiggrant se jkun qiegħed ifittex għad-danni lil min ikun talaba biex tinfetaħ.